il-kap eżekuttiv tal-Autorità tal-Standards tal-Ħarsin Soċjali Liza Kassar Xo irriżenjat mill-kariga tagħha wara bis-sena mill-ħatra. Sa issa du mhux magħruf x'wassal il kassar Xo sabiex tagħti r tagħha finqas min sena. Danne kif il-Ministru għall ta' Attiva ġewwet jena bela, kien ħatar li Liża Kassar Xob bħala CEO tal scsa fit-tieni tal lulju tas-sena li għaddiet. Din l-awtorità fost l-oħrajn tirregola l-istenders fid-djar u faċilitajiet ta' kura għall-anzjani. Għal dastant fl-aħħar xhur dan is-settur kien jinsab fil-mira tal-kritika dwar il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani b'mod partikolari ta' dawk li huma residenti fid-dar ta' Bormla. Wara li gvern laburista mmexxi minn Robert Tabela id-deċida li wa dar tal-anzjani ta' Bormla, bniet snin ilu fl-1997. B'la legazzjoni serja li din il-binja għanda difett fil-konkos u ta' periklu għal-residenti li jiexu fil-dar, għal tista taqa mill lumalada Din lahbarħol ot pandemonju siħu erwiret u l lanzjani anzjani u l-qraba kolla taħħom. Bil-ministru n-nifsu kien ikkonfermalna li gvern ta' Roberta Bela kien jaf bil-periklu fid dar tal-anzjani ta' Bormla, briski u għall-anzjani kolla residenti jemmek. Iżda' ażel li hu azzjoni dwar dan senten wara meta bedeja għal-konkrit. Intanta issa għadu mux magħruf x'wasal lil Liza Kassar xosa biex tirreżenja mill-kariga tagħha ta' kap eżekuttiv tal-SCSA u wisq aktar min se posta.